Il-liġi l-ġdida saret baġla. Aktar minn 2000 sit ta' kostruzzjoni bħalissa jinsab bix-xogħol wieqaf. Kienu dawn il-kummenti li tal il-Net News il-President tal-Assoċjazzjoni Żviluppaturi Maltin l-MDA Sandro Ketkuti kif f'dawn il-jiem eskalat is-sitwazzjoni relatata mas-siti ta' kostruzzjoni li jinsabu mwaħħlin. Għandek 2500 sajt illi kienu qegħdin joperaw qabel ma twaqqaf bix-xogħol ġifieri u llum ġifieri issa s-siti qegħdin jitilgħu però jidhirli hemm xi 300 sajt miftuħa. Sidien ta' proprjetà qed ikomplu jsofru inċertezza kawża ta' dan l-avviż legali li jirregola l-bini, liġi li l-Gvern ħareġ b'mod maġġel din il-ġimgħa. Kien maġġel l-avviż legali, però on the other hand kien hemm ukoll frustrazzjoni għax kien hemm moratorium biex jaqaf ix-xogħol. Ġifieri kieku naħseb wieħed antiċipa illi xorta twal il-proċess għal xorta twal jiena nemmen aħjar l-avviż legali twal kemm ieħor u forsi l-affarijiet ġew klarifikati iżjed. Dan l-avviż legali qed ikompli jkun ta' problema għal periti, il-kuntratturi u l-ħaddiema kollha li jaħdmu fis-settur bl-aktar li jmorru minn taħt ikunu s-sidien li qed ikollhom jibdew mill-ġdid filwaqt li jħallsu aktar flus. Dan filwaqt li għal ħafna ix-xogħol ma jistax jitkompla qabel ir-regolamenti kollha fl-avviż legali jiġu onorati. Qed inħoloq ukoll kontroversja sħiħa dwar l-irwol il-ġdid tal-uffiċjal tekniku li sakemm jiġi appuntat ħafna mix-xogħol ma jistax jitkompla. Dawn ir-regoli l-ġodda ħarġu fl-aħħar jiem wara ħsarat kbar fi proprjetà ta' terzi li perikolaw il-ħajja ta' ħafna. Madankollu l-Gvern ħareġ dan l-avviż legali wara biss 5 tiem ta' konsultazzjoni anke jekk il-Kamra tal-Periti opponiet id-dettalji tiegħu. Wara li kien komunikat dan l-avviż, il-Kamra tal-Periti ħarġet direttiva b'istruzzjoni lill-membri kollha biex jirrispettaw strettament ir-regolamenti l-ġodda u għalhekk ħafna mix-xogħol jinsab staġnat. Fl-aħħar ħinijiet saret laqgħa urġenti bejn il-Gvern u l-Kamra tal-Periti fejn il-Kamra esprimiet tħassib serju dwar is-sigurtà tal-pubbliku u l-konfużjoni madwar it-tqassim ta' responsabbiltajiet. Issa kien hemm qbil li dawn il-laqgħat ikomplu fil-ġranet li ġejjin biex jiġu proposti it-tibdiliet neċessarji fl-avviż legali.